Il-ħrejjef ta' barra minnaw u maġġabra ta' 3 ħrejjef li ppubblika Jose Ellu l-Mercer fuq il-ġurnar Il-Ħmar u issa ġie ippubblikat mill-SKS. Dawn il-ħrejjef kienu fost l-ewwel kitbiet letterarji ta' Ellu l-Mercer u li ħarġu bejn Ottubru u Diċembru tal-1928. F'dawn il-ħrejjef jissemma xitan żgħir ħafna ma fihx minn xi tibża, anzi iġiblek ħnina u mhux giddieb. Ftit jiem wara li ħarġu dawn il-ħrejjef fl-1928, il-Kunja ikkundannat dawn il-ħrejjef u ddikjarat li huma dnub mejjed li wieħed jistampa, ibih, jaqra u jżomm għandu il-ġurnal Il-Ħmar. Wan jiskellem ma' Joe Porch mis-sit tal-pubblikazzjoni SKS li kellimna dwar ħajjet Ellu l-Mercer. Eventwalment daħal fil-Partit Laburista, kien membru parlamentari fih dan il-Partit Laburista fin-1960s u wkoll kien deputy leader tal-Partit Laburista u meta miet fin-1961, f'Settembru 1961, ġi ppersegwitat anke f'mewtu għaliex difnuh fil-miżbla. Dan il-ktieb se jkun għal-beħ mill-ħwienet ewlenin tal-kotba għal prezz ta' 15 euro u fl-attività tal-ewwel ta' Mejju tal-Partit Laburista se jinbih bi prezz ta' 10 euro.